Ftit xhur biss wara li tlestgħu x-xogħlijiet fiż-żewġ roundabouts ta' Vjal L-Avjazzjoni, issa l-Gvern beda x-xogħlijiet fl-istess triq. Lawrence Darmanin mid-Direttorat tat-Toroq tat-Transport Malta spjegalna li b'dawn ix-xogħlijiet it-triq li twaslek mill-ajruport lejn Ħal Luqa se tiżdidilha karreġġjata oħra sabiex il-karozzi li mill-mina ta' ħal-Kirkop iridu jmorru lejn Ħal Luqa jistgħu jibqgħu għaddejjin mingħajr ma jfixklu t-traffiku li ġej mit-triq tal-ajruport. Issa qegħdin naħdmu il-parti tan-nofs fejn naqdu roundabout ma' oħra. Din ħajkun hawn karreġġjata waħda li tagħti mill-mini ta' ħal-Kirkop taqbad il-bypass lane u tibqa' sejra dritt għal ħal-qormi. Ix-xogħlijiet fuq din it-triq bdew din il-ġimgħa u permezz ta' investiment ta' madwar nofs miljun euro mistennija jkunu lesti sa ma' tfal jidħlu lura fuq il-bankijiet tal-iskola. Dawn ix-xogħlijiet mistennija jtaffu mill-problemi ta' traffiku affaċċjati mir-residenti ta' ħal-Kirkop, il-Qrendi, iż-Żurrieq, l-Imqabba u Ħal-Safi, hekk kif issa se jkollhom karreġġjata iddedikata għalihom. Dan il-proġett qed jantiċipa wkoll il-volum ta' karozzi tal-istudenti li jattendu l-Istitut tal-Istudji Turistiċi li mis-sena skolastika li jmiss se jibda jopera mill-eks uffiċina tal-Air Malta sakemm jinbena il-kampus il-ġdid fi Smart City. Tul it-triq kollha se tinbena wkoll cycle lane u bankina ġdida sabiex dawk li jażlu li vjaġġaw bir-rota u bil-mixi jkunu jistgħu jagħmlu dan b'mod mill-aktar sigur.